Il-ġurnali fl-aħħar jum tal-kampanja elettorali kollha sebħu jirreaġixxu għall-aħħar dibattitu tal-awtorità tax-xandir bejn il-mexxejja. Fost l-oħrajn bi prominenza l-Gazzetta Malta Today irrapportat kif il-Prim Ministru Robert Abela kien konvinċenti iżjed mill-kap nazzjonalista Bernard Grech. Il-Gazzetta komplet tgħid kif filwaqt li Bernard Grech kien konfrontattiv tul id-dibattitu kollu, Robert Abela tkellem dwar affarijiet li jolqtu direttament lin-nies. Ingħad kif Robert Abela kien konvinċenti fil-messaġġi li bat u wera li miegħu l-elettorat jaffejnu. Min-naħa l-oħra Bernard Grech kontinwament inħela jibbotja f'diskors konfrontattiv tul id-dibattitu. Tal-istess ħsieb kienet lillum li spjegat kif Robert Abela kien aktar b'saħħtu fuq l-aktar affarijiet li finalment jagħmlu l-akbar differenza lin-nies, ix-xogħol u l-ekonomija. Dan f'dibattitu meqjus bħala f'kontinwità ġenerali tal-kampanja. L-editur Albert Gauci Cunningham fl-analiżi tiegħu stqar kif il-Prim Ministru Robert Abela bena fuq it-track record b'saħħtu li għandu gvern laburista illi żamm lill-pajjiż u sa fejn possibbli lill-familji u n-negozju fil-wiċċ waqt l-ar kriżi ekonomika dinjija Ewropea u lokali sa mit-tieni gwerra dinjija. Dwar wedid brabta ma' skemi tal-first time buyers żieda fil-pensjonijiet u stipendji u skemi oħra li affettwaw il-but tan-nies, Robert Abela wkoll kien konvinċenti, dan anke minħabba l-fatt li taħt it-tmexxija tiegħu diġà saru skemi simili b'suċċess. Fir-rapport tagħha dwar id-dibattitu, it-Times ukoll innotat kif l-interventi tal-Prim Ministru Robert Abela kienu sostanzjati b'figuri preċiżi u timelines, xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista kien akkużat li m'għandux. Minħa l-oħra Gazzetta notat kif Grech kompla jsemmi dak li għamlu gvernijiet nazzjonalisti fil-passat